Il-Gvern ippubblika white paper għall-konsultazzjoni pubblika li fiha qed jipproponi li joffri t-trasport pubbliku b'xejn u b'superviżjoni lill-istudenti kollha li jattendu fl-iskejjel tal-Gvern u tal-Knisja u dawk indipendenti inkluż tfal li jattendu fil-kindergarten. Fit-tnedija tal-white paper, il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li l-familji li jażlu li jibgħatu l-uliedhom bit-trasport tal-Gvern se jiffrankaw medja ta' ħames mit-ewro fis-sena. Il-Ministru Bartolo qal li l-miżura li hija mniżla fil-manifest elettorali tal-Gvern se tiswi 24 miljun euro. Dawk li uliedhom imorru fl-iskejjel tal-Istat tal-Gvern se jibqgħu jibbenefikaw kif qed jibbenefikaw imma magħhom inżidu żewġ affarijiet. Waħda tfal tal-kinder u l-fatt li fuq kull karozza minivan coach se jkun hemm edukatur jissorvelja l-itfal, jieħu ħsieb it-tfal. Dik hija xi ħaġa importanti ħafna. Dawk li mbagħad jibgħatu lil uliedhom fl-iskejjel tal-Knisja u l-iskejjel indipendenti se jkunu qed igawdu l-net mill-inqas xi 500 euro kull tifel u tifla li għandhom f'dan l-iskejjel. Il-white paper tipproponi wkoll li toħroġ sejħa għall-għalliema li huma interessati li jagħmlu supervizjoni bi ħlas addizzjonali. Il-Ministru Bartolo qal li dħul ta' dan il-proġett jista' jwassal għal tibdil żgħar fil-ħinijiet tal-ftuħ tal-iskejjel tal-Gvern. Qal li d-differenza mhux se tkun ta' aktar minn nofsija u li ebda skola mhix se tiftaħ aktar tard mit-8:30. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Edukazzjoni, Frank Fabri, saħaq li se tinfetaħ ukoll konsultazzjoni ma' dawk interessati li joffru dan is-servizz. Kull min qiegħed involut f'dan is-settur, inkluż operaturi Maltin u inkluż min għandu flotta żgħira ħafna jew kbira ħafna u minnu jista' juri dan l-interess biex inkunu jista' jidħol fil-proċess ta' konsultazzjoni u wkoll. Tħarriġ tal-kumpanija Grant Thornton wera li t-trasport organizzat mistenni jiżdied b'14,000 student. Is-Sur George Vella, rappreżentant tal-kumpanija, innota li s-supervizjoni huwa element kruċjali fid-deċiżjoni tal-ġenituri jekk jażlux li jibgħatu l-itfal bit-trasport organizzat. Żied li l-iktar mod li ntoġob kien li s-sistemi jibqgħu kif huma b'tibdil biex ilaħqu ma' żdieda fid-domanda. Jidher ukoll fiċ-ċar illi t-tliet options huma ekonomikament vijabbli. Sewwa ġifieri żgur illi tintażel x'intażel bħala option, żgur illi l-benefiċċji għan-nazzjon huma ħafna ikbar minn dak illi n-nazzjon qed jinvesti fihom. Kif mistenni, l-akbar qabża se ssir fl-iskejjel tal-Knisja u dawk indipendenti. Dan hekk kif is-servizz ta' trasport organizzat aktar minn se jirdoppja. Fil-fatt minn kważi 17,000 se jitla kważi 38,000. Dan ifisser ukoll li t-toroq Maltin se jiffrankaw madwar 24,000 vjaġġ ta' karozza kuljum li se jfissru inqas konġestjoni ta' traffiku u tħaħem fl-arja. Dan fil-waqt li l-Gvern se joffri servizz li jwassal lill-istudenti sal-bib tal-iskola bil-ġenituri moħħhom mistrieħ.